Fl-aħħar xhur kienu bosta l-elementi ta' residenti u sewwieqa riżultat ta' nuqqas ta' pjanar serju f'xogħlijiet fit-toroq f'inħawi differenti ta' Malta u Għawdex. Kien hemm anke każijiet fejn xogħlijiet fuq toroq inqalgħu mill-ġdid ftit tal-jiem jew ġimgħat biss wara li saru. Fl-aħħar minn sensiela ta' deċiżjonijiet li qajmu n-numru ta' mistoqsijiet fil-jiem li għaddew, Transport Malta ħabbret li qed twaqqaf ix-xogħlijiet fuq triq Diċembru 13 fil-Marsa sa Marzu tas-sena d-dieħla. Transport Malta għandha 13 il-manager fih dan id-direttorat tat-toroq responsabbli mix-xogħlijiet fuq it-toroq arterjali u distributorji f'pajjiżna. Min tarif li ngħata fil-Parlament mill-Ministru Ostingat tal-mistoqsija tad-Deputat Laburista Joe Samut jirriżulta li bejn salarji u perkaċċi dawn il-managers qed jirċievu ftit anqas minn €9,000,000 fis-sena. Is-salarju medju ta' dawn il-managers huwa ta' €27,000 li bil-perkaċċi jiżdejjed ilgħu għal aktar minn €30,000. L-inqas salarju bażiku huwa ta' €18,000 waqt li l-ogħla salarju jlaħħaq kważi €30,000 fis-sena. Flimkien ma' dan is-salarju bażiku, kważi kull manager fih dan l-Awtorità Transport Malta jgawdu minn numru ta' perkaċċi. B'kollox il-perkaċċi waħedhom jammontaw għal kważi €50,000. Dawn il-perkaċċi jvarjaw minn flus għal karozzi, flus għat telefonati mill-mobile, flus għaliex jiġu disturbati u ħlas għal kwalifikazzjonijiet. Ma dawn hemm ukoll 3 managers li jieħdu ħlas li mhux speċifikat u huwa klassifikat biss bħala spejjeż oħra. F'mistoqsija parlamentari aktar kmieni din is-sena l-Ministru Ostingat kien mitlub jgħid għal pagi ta' Chief Officers ta' Transport Malta mhux qed jinħadmu mill-Accounts Department tal-istess awtorità. Gad kien wieġeb biss li kienet prattika komuni li salarji fi grad ta' top u senior management jinħadmu minn kumpanija privata. L-istess Ministru kien qal li l-kumpanija privata li tieħu ħsieb dawn is-salarji, PricewaterhouseCoopers, kienet se titħallas €9,225 fuq medda ta' sentejn.